Id-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono jiddikjara li la rriżenja mill-Partit Nazzjonalista, il-Gvern tilef il-maġġoranza parlamentari. Franco, jekk inti qed li rriżenjak mill-Partit Nazzjonalista, allura taħseb li l-Partit Nazzjonalista bħala membri parlamentari tilef il-maġġoranza fil-Parlament? Jiena ċara, d-dikjarazzjoni tiegħi għamilthom. Ġifieri taħseb li tilef il-maġġoranza? X-dikjarazzjoni tiegħi għamilthom ċari daqs il-kristall. Fil-ġranet li għaddew għadt li jiena m'għandix fiduċja iktar fil-Prim Ministru. Imma ifisser li tilef il-maġġoranza l-Gvern? Għax li titradixxi l-prinċipji demokratiċi naħseb hija serja ħafna. Tajjeb. Imma taqbel ma dal-istatement li l-Gvern il-Partit Nazzjonalista. Jidher li iva. Fid-dawl ta' dan, Franco De Bono jgħid li hu mhux se jattendi għall-laqgħa li jmiss tal-grupp parlamentari. M'iniex se nattendi għall-laqgħa tal-grupp parlamentari. X'inhi raġuni? Jiena kont diġà xi xhur ilu xi ġimgħat ilu għajt ir-reżenja tiegħi mill-partit għax jiena ma naqbilx mal-mod kif mixi l-affarijiet, proprju għax jidher li l-Partit Nazzjonalista il-prinċipji tiegħu ma differenti minn kif qed jaġixxu ċerti nies illum u hemm. Franco De Bono jibqa' jsostni li l-kwistjoni mhijiex ta' partit u li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi għandu jmur għand il-President. U allura huwa min jew id-dinja lek għandek deputat qed jagħmel dawn id-dikjarazzjonijiet. Ma tistax inti toqgħod tmur kullum kien barra fejn għandek tmur. Mistoqsi reaġixxi l-akkuża li għamilu l-Prim Ministru dik ta' tradiment, Franco De Bono wieġeb hekk. Il-demokrazija lill-Gvern huwa tal-poplu kollu, tal-Malti mhux ta' klikka, dak huwa tradiment. Franco De Bono jgħid li huwa isib l-appoġġ ta' ħafna nazzjonalisti. Ħafna messaġġi li rċivejt ta' appoġġ minn nazzjonalisti, anke nazzjonalisti li votaw li għamluha ċara li jekk ma jkunx hemm jien mhux ħajvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Dwar il-petizzjoni miġbura minn Pietro Paul Busuttil fil-5 distret biex Franco De Bono jirriżenja, l-istess De Bono wieġeb hekk. Pietro Paul messu għamel petizzjoni meta n-nies kienu qed ibagħtu minħabba l-arriva biex jitlob il-Ministru responsabbli biex jirriżenja. Nasab jekk tinġabar petizzjoni fit-tieni distret biex jirriżenja l-Prim Ministru, nasab jinġabru eluf ta' firem jirriżenja l-Prim Ministru. De Bono diġà qal li Pietro Paul Busuttil kien qallu li huwa kellu jkun Ministru u Busuttil kien żied jgħid li Franco De Bono li jittama li jibnu jkun ix-xufier tiegħu. De Bono ikkonferma li miegħu mod isir l-ebda kuntatt min-naħa tal-Prim Ministru. Issa le. Telefonati? Le, assolutament. Bl-iktar mod assolut xejn. Qed tistenna mal-Prim Ministru? Ma naħsib le m'iniex nistenna. One News saqsa lil Franco De Bono kemm huwa importanti li titressaq mozzjoni ta' fiduċja mill-Prim Ministru. Ħafna importanti la pożizzjoni tiegħi għamilta ċara u importanti titressaq mozzjoni ta' fiduċja.